Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bella qal li fi żmien li ġej is-servizzi offruti fil-portal My Health sa jitkatru. F'taħdita li ġiet organizzata mir-Repubblika tal-Gambja fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York, esperti u ministri għas-saħħa inkluż il-Ministru Abela tkellmu dwar kif il-pajjiżi qed jużaw il-qalba diġitali biex itejbu s-setturi varji tas-saħħa f'pajjiżhom. Aħna rridu li nkomplu nafsu fid-digital, fit-teknoloġija. Huwa importanti li aħna bħala Maltin narawx qed jagħmel ħaddieħor. Ma nkunux kuntenti bli otjenejna sissa għax inkella ma navvanzawx. Id-diskussjoni trattat l-aktar il-mart li ma jittieħedx, inkluż il-kanċer, id-diabete, il-mart tal-qalb u s-saħħa mentali. Ma TVM News il-Ministru Abela fisser dan il-mart bħala importanti ħafna f'pajjiżna. Għanna bżonn id-digital biex namlu diagnosi, għanna bżonn id-digital biex namlu monitoraġġ u biex nippjanaw il-kura preventiva f'dan il-qasam. Qal il My Health li twaqqaf fl-2012 u s-saħħaħ fl-2017 mistenni joffri funzjoni ġdida. Proġett sabiħ li jipprovdi riżultati, jipprovdi summary tal-kondizzjoni tal-pazjent. Dan huwa tajjeb ħafna, però issa rridu mmorru għall-istep li jmiss li huwa monitoraġġ anke fejn il-pazjent u stess jipparteċipa billi ikun jista' jdaħħal id-data tiegħu stess fir-rekord diġitali tiegħu biex imbagħad b'mod tista' tgħid remot l-ispeċjalisti li jkunu jieħdu ħsiebu ikollhom l-informazzjoni l-ideat biex ikomplu jitrattaw sew. Fl-intervent tiegħu fi New York, il-Ministru Abela saħaq li sistema diġitali tajba għandha tkun aċċessibbli faċilment, finanzjarjament vjabbli, sigura u għandha żżid il-prevenzjoni. Min-naħa l-oħra ewlenin fost l-isfidi li Malta teħtieġ tindirizza, il-Ministru Abela semma l-obeżità, b'mod speċjali fetajiet żgħar, u li l-poplu jsir aktar midħla tad-diġital. U fisser l-istrateġija diġital fis-saħħa f'Malta sal-2030 bħala ambizzjuża ħafna.